Din kienet l-aħħar prova uffiċjali li jagħmel Gianluca fuq il-palk ta' Malmo Arena nhar is-Sibt li għadda. Min informazzjoni li ksibna Gianluca der konfidenti u ingħata kummenti tajbin. Madankollu it-tnejn infetħed b'mod uffiċjali l-ġimgħa ta' ċelebrazzjonijiet brabta mal-Eurovision Song Contest e kif it-tlieta se jittella l-ewwel semifinali. Matul il-jum ta' tnejn saru tħejjiet ta' dress rehearsals, imma l-kantant Malti Gianluca ma kienx fosthom peress li pajjiżna se jieħu sehem fis-semifinali tal-ħamis li ġej. One News għamel kuntatt mal-editur tas-social portal esctoday.com Edward Montebello b'kollegament telefoniku. Insemmilkom illum it-tnejn l-fetħu ovvjament uffiċjalment il-ġimgħa ta' ċelebrazzjonijiet brabta mal-Eurovision Song Contest. Propju għanda l-ewwel semifinali 16 pajjiż se jkun qed jikkompeti 10 biss jgħaddu għas-serata finali. Propju llum żewġ dress rehearsals brabta mal-ewwel semifinali tal-Eurovision Song Contest. Malta mhix involuta f'dan l-ewwel semifinali għaliex il-kantant Malti flimkien ma' Gianluca se jkun qed jikkompeti propju nhar il-ħamis li ġej. Allura il-provi uffiċjali tiegħu se jkunu nhar l-erba'. L-aħħar prova uffiċjali li għamel Gianluca hawnhekk fuq il-palk ta' Malmo Arena kienet nhar is-Sibt fejn ukoll kien konfidenti għall-aħħar u mar tajjeb. Sa dan it-tant matul il-jum tal-ħadd ġie organizzat welcome party fejn iltaqgħu id-delegati tal-pajjiżi kollha li se jieħdu sehem fil-Eurovision Song Contest. Il-kantant Malti Glenn Vella li rrappreżenta lil pajjiżna sentejn ilu kien preżenti wkoll f'dan il-party fejn iltaqa' mal-kantant Gianluca u awguralu li sbaħ xewqat. Edward Montebello jispjega għaliex Glenn Vella jinsab Malmo. Il-biera sar il-welcome party ospitat mill-sindku tal-belt ospitanti ta' Malmo u anke kien hawn Glenn Vella, il-kantant li rappreżenta lil Malta sentejn ilu permezz tal-kanzunetta One Life. Glenn Vella li propju il-lejla se jkun qed ikanta fil-Eurofan Cafe, il-post fejn jiltaqgħu il-fans u anke d-delegazzjonijiet flimkien mal-ġurnalisti, u Glenn Vella kellu ċans ukoll jiltaqa' ma' Gianluca propju l-biera waqt dan il-welcome party, ovvjament awguralu l-isbaħ xewqat brabta mal-parteċipazzjoni tiegħu għal Malta fil-Eurovision Song Contest. Ovvjament illum issa din il-ġimgħa jibdew jikbru l-aspettattivi festival edizzjoni li għandna numru ta' kanzunetti li jistgħu jollu trofew nhar is-Sibt li ġej. M'hemmx il-favoriti netti għal Eurovision Song Contest għal kontrarju dak li kellna sena oħra fejn il-kantanta Lorraine kienet tidher ċara li se tkun qed tirba l-Eurovision Song Contest. Din is-sena hemm nukleu ta' pajjiżi li jistgħu nhar is-Sibt li ġej jollu trofew hawnhekk ġewwa Malmo.